naf in-nies li qegħdin jattendu bl-istudenti, ġejjin xi studenti wkoll mis-sixth forms u mill-iskola primarja wkoll, qegħdin ninaqdu ma' over 100 pajjiż ieħor madwar id-dinja kollha li kollha qegħdin jistrajkjaw biex juru l-punt tagħhom dwar il-problema li teżisti rigward it-tibdil fil-klima ta' Malta. Hopefully fil-klima tal-pajjiż tad-dinja kollha, skużani. Hopefully ma li naslu l-belt mbagħad ikun hemm aktar nies u ħajsiru xi speeches ukoll mingħand studenti mingħand żgħażagħ li kollha ħajkunu qegħdin juru r-raġunijiet tagħhom ta' għalfejn qegħdin jimmarċjaw. L-ewwel darba at least minn meta niftakar jiena li l-istudenti qatt immarċjaw fit-toroq għal kawża li ġiet minnhom bil-Malti, ġifieri li qegħdin jibdew huma. Ġifieri konfidenti ħafna jiena nemmen fiż-żgħażagħ nemmen li jistgħu jġibu l-bidla għalhekk dawn in-nies kollha qegħdin hawnhekk mhumiex qegħdin hawn biss biex jaraw biex jitqu u biex ikunu kommentaturi imma għax actually jridu jġibu l-bidla. Għalija pjaċir kbir li l-istudenti Maltin qed jingħaqdu ma' sħabhom f'aktar minn 100 pajjiż ieħor fid-dinja llum biex jimmarċjaw favur il-kuxjenza li hemm bżonn titqajjem ħafna iżjed u mhux biss kuxjenza imma li jittieħdu passi biex nindirizzaw l-effetti tal-bidla fil-klima. Jiena niftakar kien għadni żagħżugħ aktar minn 40 sena ilu li kien ħareġ rapport ta' organizzazzjoni jisimha Club of Rome fejn xjenzjati mill-qasam tax-xjenza u mill-qasam tal-istudji soċjali kienu qalu isma' popolazzjoni tad-dinja qed titjieb, qed tikber u tikber u tikber. Ir-riżorsi tad-dinja huma finiti, ġifieri għandek tant riżorsi. Jekk il-popolazzjoni tkompli tikber u ma nieħdux passi, se jkollna problema serja. Dak iż-żmien meta ħareġ dak ir-rapport qalu tbassir ta' dlam, dawn il-profeti folots, irridu nkomplu kif sejrin. Dak ir-rapport kien qal isma' ejja nbidlu l-mod kif ngħixu, ejja nbidlu l-mod kif nikkonsmaw, ejja nbidlu l-mod kif nipproduċu. Sfortunatament 40 sena wara nafu kemm kellhom raġun. U jekk mhux se nieħdu passi serji, mhux se jkollna pjaneta fejn ngħixu.